Ġiet inawgurata magna ġdida tal-Bone Density fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bella spjega kif permezz ta' din il-magna jitwettaq Bone Density Scan biex jitkejjel il-kontenut minerali fl-għadam. Dan l-iskan jipprovdi informazzjoni dwar tnaqqis fil-massa tal-għadam u jgħin fl-assessjar ta' trattament tal-kundizzjoni ta' osteoporosi. Din tirrendi l-għadam aktar fraġli f'riskju akbar ta' ksuri l-an ta' dal-investimentu li jindirizza l-ħtieġa li dejjem qed tikber ta' skans fl-għadam fejn stmati li se jsiru madwar 1500 skan fis-sena. Għaldaqstant dal-investiment se jwassal għal servizzi tal-kura tas-saħħa aktar effiċjenti. Il-Ministru Joe Etienne Bella tenna kif dan is-servizz ġdid se jkun qed jikkumplementa għatta servizzi oħrajn li jingħataw fl-Isptar ta' Għawdex fejn pazjenti Għawċin qed ikomplu jinqdew f'Għawdex stess. Dr. Bella rimarka kif permezz ta' dal-investiment mhux biss qed nipprevjenu li persuna tweġġa serjament, imma wkoll qegħdin ninvestu fil-benesseri tal-individwi u nevitaw interventi serji u diżabilità. Alberta Ġus, Executive Health Practitioner, qal kif dan l-investiment se jkun qed isaħħaħ il-preċiżjoni fis-saħħa fiżika tal-pazjenti Għawċin. Grazzi għal dan l-investiment, il-pazjenti Għawċin jistgħu jagħmlu l-bone density b'iktar preċiżjoni fejn inkunu nistgħu niċċekkjaw is-saħħa tal-għadam u bekk kun tista' tingħata kura